Jien, Paul John, ser wassallek l-oroskopju fl-ewwel ġimgħa taħt iż-żodjaku ta' Skorpjo mit-2-19 ta' Ottubru sal-ħadd 25 ta' Ottubru. F'din l-ewwel ġimgħa taħt iż-żodjaku ta' Skorpjo int għandek taraf tkun aktar flessibbli f'dak li jien verament tħoss li huwa utli għalik. Waqt titkattar iżjed fiduċja f'dak li inti temmen li tant għandek bżonn sabiex tibda twettaq. Nibdew mill-ewwel żodjaku għal din il-ġimgħa, Skorpjo mit-23 ta' Ottubru sal-21 ta' Novembru. Il-bidu ta' żodjaku ta' Skorpjo għalik l-istess Skorpjo ser ikun mument li inti tara fi hemm bżonn iddur dawra madwarek. F'dawn il-15 li ġejjin, int għandek tosserva ferm aktar il-madwar tiegħek sabiex tkun tista' tanalizza dak kollu li hemm u bekk inti tkun tista' tieħu direzzjoni ideali għalik għal dak li hemm lest għalik fi żmien li ġej. Għaraf. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-Erba'. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Tawrus. Skorpjo huma magħrufin għad-direzzjoni pożittiva tagħhom. Sagittarius mit-22 ta' Novembru sal-21 ta' Diċembru. Il-bidu ta' żodjaku ta' Skorpjo għalik is-Sagittarius se tkun fażi sabiex inti tanalizza kollox dak li għandu l-ħin tiegħu għal dak li inti tixtieq iseħħ. Jista' jkun li wasal iż-żmien li tbidbel femtek fuq ċertu sitwazzjonijiet li f'dawn l-aħħar ġimgħat ma ħassejtx li kien il-waqt li twettaqhom. Iżda issa b'aktar ħeġġa ta' għarfien inti dan issa tibda verament twettqu. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-ġimgħa. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Aries. Sagittarius huma magħrufin bħala persuni ta' fema soda. Capricorn mill-22 ta' Diċembru sa 19 ta' Jannar. Il-bidu ta' żodjaku ta' Skorpjo għalik Capricorn ser ikun moment ta' impenn u ta' aktar responsabilità f'dak li verament li tħoss li huwa utli biss. Inti taf li għaddejt minn bosta esperjenzi ibsin fil-passat għalhekk issa b'aktar mod għaqli u responsabbli kapaċi tieħu deċiżjonijiet li jkunu jistgħu jagħmlu l-madwar tiegħek aktar idealment għal dak li vera tixtieq inti. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Tnejn. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Gemini. Capricorn huma magħrufin li jimxu mal-mument. Aquarius mill-20 ta' Jannar sa 18 ta' Frar. Il-bidu ta' żodjaku ta' Skorpjo għalik Aquarius ser ikun bidu ta' aktar impenn fil-karriera tiegħek sabiex bekk inti se tagħti spinta kemm biex ittejjeb il-madwar tiegħek u kemm sabiex twessa' aktar dak li inti kabbart sa issa. Iżda minn issa dan tittaraf ikun aktar għaqli u aktar iffokat sabiex b'din il-kombinazzjoni tissaħħaħ għalhekk aħseb dak li ġej. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tas-Sibt. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Leo. Aquarius huma magħrufin għat-tmexxija intensiva tagħhom. Pixxes mit-19 ta' Frar sal-20 ta' Marzu. Il-bidu ta' żodjaku ta' Skorpjo għalik Pixxes ser ikun ifisser bidu ta' preparazzjoni f'dak li int se jibda risaq lejk sabiex barra li int aktar tkun imħejji ferm aħjar u bekk inti tkun tista' ittejjeb aktar ħilitek sabiex minn issa l-qudiem inti tkun tista' tara sew dak li int se tiddeċiedi f'dawn il-ġimgħat li ġejjin. Għalhekk ara f'dan. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Tlieta. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Capricorn. Pixxes huma magħrufin għat-tfassil dettaljat tagħhom. Aries mill-21 ta' Marzu sa 19 ta' April. Il-bidu ta' żodjaku ta' Skorpjo għalik Aries ser ikun ifisser aktar impenn fl-abilità tiegħek fejn għalkemm dan l-aħħar għaddejt minn xi sitwazzjonijiet qiebsa dan se jagħmlek taraf aktar int fejn vera tixtieq tmur f'dak li tixtieq int. Għalhekk int minn issa tittaraf eżatt fejn tixtieq tasal sabiex l-opportunitajiet li hemm lejk inti tkun tista' taraf l-ideal għalik. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-Ħamis. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Libra. Aries huma magħrufin għas-sensitività li joffru. Taurus mill-20 ta' April sal-20 ta' Mejju. Il-bidu ta' żodjaku ta' Skorpjo għalik Taurus
ser ikun fisser aktar pjanar dettaljat fil-madwar kollu tiegħek. Dan se jagħtik ċans ta' dawra kompluta madwarek, kemm mill-lat kif se tibda tippreżenta lilek, kif ukoll int se tibda torganizza l-madwar tiegħek. Dan huwa tebdil meħtieġ f'dan iż-żmien sabiex inti tkompli titkattar u tissaħħaħ. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-Erba'. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Sagittarius. Taurus huma magħrufin għall-idejat pożittivi li huma joffru. Gemini mill-21 ta' Mejju sal-20 ta' Ġunju. Il-bidu taż-żodjaku ta' Skorpju għalik Gemini ser iġielek taħseb li wasal il-mument li tbiddel l-istil ta' kif minn issa int se tibda tippjana jew tħejji għal dawk il-pjanijiet li int għandek, l-ħsieb li tibda twettaq. Għalhekk tipprovax twabbes rasek għal din il-fażi għax din il-bidla hija bżonjuża kemm għal dak li hemm li saqlejk u kemm biex inti taraf aktar lilek. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Tnejn. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Virgo. Gemini huma magħrufin bħala persuni ta' komunikazzjoni pożittiva. Cancer mill-21 ta' Ġunju sa 22 ta' Lulju. Il-bidu taż-żodjaku ta' Skorpju għalik Cancer se jagħmlek tħossok persuna aktar dixxiplinata fid-deċiżjonijiet li minn issa int se tibda twettaq. Din l-esperjenza minn issa se tagħtik nifs ġdid u b'iktar saħħa tagħha se tlaqqek ma' persuni ġodda bi probabilità ta' prospetti tajbin għalik. Għalhekk għandek tkun ferm aktar imħejja għal dak kollu li hemm risaq għalek. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tas-Sibt. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Pixxes. Cancer huma magħrufin bħala persuni ta' moral effettiv ħafna. Leo mit-23 ta' Lulju sa 22 ta' Awwissu. Il-bidu taż-żodjaku ta' Skorpju għalik Leo ser iwaslek sabiex inti taraf iż-żomm iżjed lilek kalm u ma twettaq l-ebda azzjoni li tista' tikkaġuna xi problemi. Għalhekk issa f'din il-fażi inti titgħallem mill-esperjenzi li inti esperjenzajt fil-passat sabiex bekk inti tkun tista' tħares aktar bil-prospetta għal dak li hemm li saqlek f'dawn il-ġimgħat li ġejjin. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Tlieta. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Aquarius. Leo huma magħrufin għat-twebbis ta' rashom. Virgo mit-23 ta' Awwissu sa 22 ta' Settembru. Il-bidu taż-żodjaku ta' Skorpju għalik Virgo ser ikun mument li tħoss il-pożizzjoni finanzjarja ta' madwarek se tibda tirpirja wara li kienet isa battiet xi ftit f'dawn il-aħħar ġimgħat. Għalhekk jekk int minn issa taraf tadatta forma ta' skeda finanzjarja b'mod iffokat dwar l-infiq tiegħek, dan ikun utli għalik għal aktar tkabbir fi żmien li ġej. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-Ħamis. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Cancer. Virgo huma magħrufin għall-istabilità tagħhom. Wasanna fl-aħħar ta' dan iż-żodjaku fejn insibu lil Libra mit-23 ta' Settembru sa 22 ta' Ottubru. Il-bidu taż-żodjaku ta' Skorpju għalik Libra ser ikun fażi importanti għalik li se tarak toħroġ b'aktar potenzjal dwar il-karriera tiegħek. Għalkemm xi wħud minn madwarek jafu jkunu ta' tfixkil dwar dak li inti se tibda twettaq, int araf biss dak li tixtieq u ibqa' għaddej bil-pjan tiegħek sabiex bekk żgur tħalli lil kulħadd sorpriż. Emmen iżjed fik. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-ġimgħa. L-aktar żodjaku ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' Skorpju. Libra huma magħrufin bħala nies motivati ħafna. Niġu għal kompetizzjoni għal din il-ġimgħa fejn fost ir-rigali li inti tista' tirbaħ hemm il-kalendarju żodjaku f'valur ta' 15 euro barra aktar regali. Il-mistoqsija għal din il-ġimgħa hija sempliċi bħal dejjem. Iż-żodjaku ta' Skorpju jiġi l-5, it-8 jew l-10 żodjaku. L-ewwel SMS b'risposta tajba jirbaħ il-kalendarju żodjaku valur ta' 15 euro. It-tieni SMS b'risposta tajba tirbaħ il-gazzetta illum għal xarejn b'xejn fejn issibu l-oroskopju tiegħi. It-tielet SMS b'risposta tajba tirbaħ l-aħħar ħaġa tal-gwida fejn ukoll issibu l-oroskopju tiegħi. Ibgħat it-tweġiba tiegħek b'SMS fuq 79495804 jew 99013600. Għalhekk ikkompeti u irbaħ wieħed minn dawn ir-rigali sbieħ. Dan kien l-oroskopju għalik għal din il-ġimgħa.
Jekk tkun trid iktar informazzjoni ibgħat li SMS fuq 79495804. Waqt li nixtieqlek il-kumplament tal-ġimgħa mimlija pożittività u aspirazzjoni, Paul John bħal dejjem jgħidlek namaste.